Min, ftaħt it-tieqa, nisma' l-kwiet. U f'daqqa waħda nisma' mużika. Mużika xejta bħala minnaw, mużika heavy metal. Niftakar id-diska ġieli smajta mux Metallica, sorry, tal-Black Sabbath, Crowley, Aleister Crowley. Ejwa. Aleister Crowley huwa tista' il-fundatur tas-satanizmu. U hekk qawwija kienet imma ġejja minn ġassiġar tal-Busket kien hemm jisu parti, ma fil-likwiet fil-li xalet din mużika. U jirrid bil-fors ninżel ma di ħabibti biex naħraġem. U di ma rridx ninżel, telek mhux ġej inti, mhux ħaniġijin. U dak il-ħin bej id-dawl ta' qamar. U bej xalet id-dawl tal-karozza. Faċċatek, rajċa ħaġa għal-pissiġarjen. Għattilit fi id-dawl. Tfit id-dawl, batt il-mobile, għajnejja zammejtom zoomjati fukati fuq dal-post partikolari, u fukajt, fejstajt għax ma kienx dawl qawwi u ħadda ritratt. U dar ritratt jizu. Issa għaraw xintom u ġudikaw. Issa rasta skenietru. Xirġa minn wara l-arblu. Tat-tinda. Issa nofsa ek et ħares lejna. Pero l-fuck-up kien mux rasta skenietru. Rasta skenietru. Kbira. Literalment kbira. Enormi ġifieri. Ras ek, immaġina, hawnhekk ma jidher xejn u xi ħadd għamillek hekk. U baqatek. Isma' din. Kabbartu. Il-din għattela tara bħali int. Qult li dak xi ħaġa tal-kamera bħal speċi qabdet il-mobile tagħha. Ħaditu u jiġi fuq tagħha wkoll. X'għandna d-dawl tal-karozza fuqha il-ħaġa u ma rajna xejn. Ma rajna xejn. Bqajna ġal karozza, nieħu l-istess ritratt ma jiġi xejn. Astja. Ħaditu ma jiġi xejn, ġifieri badnieh fl-istess kważi ħin li ġbittu. Tieni darba ma ġi xejn. Bdiet werret u bdiet tajli imxi lem, tagħmilix dal-affarijiet għax jien vera niddejja u ġejta u ħabba fik, eċetera, eċetera, ma jiena sniti ferrit noħroġ biex naraw x'qed jiġri. Nidħol ħanara minn fejn ġejja l-mużika, dejt ngħid żgura u xi black mass jew hekk. Mhux għax jogħġbuni, ma qatt ma kont rajtu il-kurżità jilbitni. U rid timmur di ma ridix tiġi u bdiet tajli jekk tmur nitlaq u nħallikaw. U għattela please, għattela mhux ħandum u ħaninżel. Ftaħt il-karozza u ħriġt. Għattela titlaq li ġattela taf li għandix biex immuru. Somma għalt li ħanibqaw, għalt li ġilek xieġilek jim mhux ħaniġi. Għamilt. U miexi. U kif mhux biċċajt li kikun naf l-ħansib persuna waħida ma konx ħaniddejaq jew tnejn. Però mal-ħoss u hekk bdejt ngħid edin ħafna u jekk ikunu ħafna ma tafx ħajamlulek. Jien naf, għax ma nafx qegħdin jagħmlu anyway. Ma jilbitni l-kurżità, batt il-mobile, xtorġ dawl xejn, għax it-torġ ħadd ikxfek, flash xejn u miexi. Għattissa nersaq naqala u ġew malli nerġa' ħaġa nafas il-recording. U nimxi biċċa minn fejn kienet ipparkjata il-karozza. Mela, biex nerġa' nfehmek, din hija l-kamra. It-tinda u aħna parkjati hawn. Jiena dħalt minnha minn fejn tidħol għas-siġar. Il-karozza ma bqajtx nara. Għax wasal dej il-kamra u qbist il-kamra jekk nagħmel hekk. Ħanara minn fejn dħalt u l-kamra. U malli dħalt jisu dak l-20 pass ħanaqbad il-patt fejn il-siġar. Ġid li kelli miegħi bil-karozza u di tebtib li d-dawl. Ġifieri hekk pop bil-karozza d ħadd jikxifni. Għad mela ġara xi ħaġa, għad jew raġaw il-pulizija. U ġejt żibel għax għad ħajndunaw li hawn xi ħadd u jew jiġu għalina, insomma, u rġajt mort. U rġajt insiba fejn konna in the beginning. Għad tista' tgħidli xil ġejt ixgħal li d-dawn nagħmel. Qed int li qtajt bis-serjetà.
Ta' mux veri ġejet tebtib lidda u l-warajja, għatlek ċaqlaqix minna u l-karozza biex ma tikxifnix. U ħalfitli daqskemm qed naħliflek jiena li l-karozza qasmissita ċavetta. U jirrajt il-fanali tal-karozza għalt li hawnhekk la ġew karozzi waqqas Kristien. U xinat ngħidi la ġara u ma ġarax. Panikjat, imxilem jekk mhux ħatitla ħanitlaq, tajli xtajli ħanitlaq jien, nitla ġa karozza bro. Tamillek ċavetta. Batri mejta. Kellek xi esperjenza tal-paranormal jew xi ħaġa inspjegabbli jew inkella UFOs? Tixtieq taqsama magħna? Jekk iwa, ikkuntattjana fuq daw il-links li ħantukom.